Kapitlu ġdid tal-katamaran tal-kumpanija lokali Firtu Ferries is-San Pawl li tajjar il-bandiera Maltija kif dan beda jopera servizz bejn iż-żewġ gżejjer Brittaniċi ta' Jersey u Guernsey fil-Kanal Ingliż. Din ir-rotta l-ġdida operata minn Islands Unlimited u l-opra tal-baħarija mamra apposta dan il-vjaġġ fil-punent tal-Ewropa. L-istess vapur jibqa' mniżżel fl-istorja ta' pajjiżna kif kienu li ġar lil Papa Benedittu 16 fil-Port il-Kbir mill-Karkara l-Valletta Waterfront meta dan pajjiżna f'April tal-2010. Jersey u Guernsey huma żewġ gżejjer ewlenin fil-grupp magħruf bħala iċ-Channel Islands bejn l-Ingilterra u Franza. Għalkemm jinsabu eqreb tal-kosta Franċiża, il-gżejjer huma parti mit-territorju Brittaniku. Minkejja dan Jersey għandha l-kultura u identità unika li taqgħod influenzi Franċiżi u Brittaniċi bil-kapitali St. Helier li wkoll hija meqjusa bħala ċentru kummerċjali u ekonomiku importanti. Min-naħa l-oħra Guernsey għat-tieni l-akbar gżira fil-grupp bil-kapitali tagħha St. Peter Port. Bħal Jersey għandha awtonomija fil-ġestjoni interna u liġijiet tagħha stess. L-attrazzjonijiet tagħha jinkludu l-bajjiet, il-fortizzi storiċi u l-villaġġi pittoreski. Rapporti fil-medja Brittanika ddeskrivew l-introduzzjoni ta' dan is-servizz permezz tal-vapur San Pawl bħala opportunità ġdida li jsaħħaħ il-kummerċ bejn iż-żewġ gżejjer.